L-eks Kappillan ta' Santu Wistin Deo Debono ġie kkundannat sentejn ħabs sospiżi għal 4 snin wara li wieġeb ħati ta' diversi akkużi marbuta ma' serq Oġġetti Sagri minn żewġ kunventi fil-Belt. Fil-qorti ħareġ li l-patri Agostinjan ma żamm xejn għalih u bih l-oġġetti sagri għax kien qiegħed jiġi rrikattat minn terzi persuni. Fil-fatt, minn informazzjoni li kiseb One News jidher li bħalissa l-pulizija qiegħda tipprova tistabbilixxi min kienet il-persuna jew il-persuni li bdew jirrikattaw lill-patri sabiex jitresqu wkoll quddiem il-ġustizzja. Liebes il-kollar, il-patri ta' 36 sena mill-Kalkara wieġeb ħati għal 3 akkużi minn 4 li jinkludu serq ta' ċensiru navetta mill-kunvent ta' Santa Caterina, serq ta' kwadri antiki mill-kunvent ta' Santu Wistin u li tul din is-sena għamel użu minn oġġetti folot bilan li jiġu ngannati persuni terzi. Is-saċerdot bih dawn l-oġġetti sagri għall-valur ta' 9,500 euro. Mal-ewwel ammissjoni ta' Debono, il-Maġistrat Ian Farrugia fakkar lill-patri li r-reat kien serju u li jġib miegħu sentenza ta' ħabs konsiderevoli. Hawnhekk taħid ċansa biex jikkonsidra l-ammissjoni tiegħu. Madankollu, il-qassis reġa' tenna li huwa ħati. Il-kawża komplet bil-bibien magħluqa wara li l-Maġistrat spjega li hemm dettalji li jistgħu joffendu l-mistħija. Iżid jgħid li lan tal-qorti u li tasal għall-ġustizzja u mhux li tomilja lill-akkużat. Preżenti wkoll fl-awla kien hemm il-Provinċjal tal-Agostinjani f'Malta, Patri Għat, li aktar tard ħareġ li huwa tal-maħfra inkondizzjonata lil Debono. Dan kien fattur ieħor li wassal lill-qorti sabiex tingħata sentenza sospiża. Debono kien ordnat li jrod 9,500 euro lill-vittma li xtrat il-pitturi minn għandu. Fid-digritt tiegħu il-Maġistrat Farrugia taw ukoll istruzzjonijiet lill-Kummissarju tal-Pulizija sabiex jirrilaxxa l-oġġetti misruqa li ġew irkuprati kollha lill-komunità Agostinjana fil-Belt. L-aħbar tal-arrest ta' Patri Debono kienet ħasdet il-komunità Agostinjana fil-Belt hekk kif Debono huwa persuna maħbuba ferm il-komunità li kien iservi fiha. Fil-fatt, din l-aħbar waslet biex jitneħħa minn Kappillan u biex titħassar il-festa ta' Santu Wistin li kellha tittella ftit tal-jiem wara li ġiet żvelata l-istorja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.